Ftit ġranet biss il-bogħod minn Santa Maria diversi lokalitajiet qed iżommu lura milli jarmaw bisħieħ it-toroq bil-libsa tal-festa jekk kif hemm biża' li l-maltemp kapaċi jħarbat il-festi. Dan qed iwassal biex l-irħula li jiċċelebraw l-Assunta ma jistgħux igawdu l-festa kif ppjanaw li jagħmlu. Għaliex jekk jarmaw ikunu qed jissograw li jqirdu l-opri tal-arti, id-drabb u l-injam li jsebbaħ it-toroq f'dawn il-ġranet. Fil-fatt, f'numru ta' lokalitajiet innotajna kif fil-maġġor parti l-istatwi ma tpoġġewx fuq il-kolonni u l-pedestalli. Buħut li kienu laħqu t-tella u kellhom jitattew minnu fih biex ma ssirx daqstant ħsara. L-uniċi statwi li t-tella u ma tattewx huma dawk riċenti li saru mill-fajber li ma' materjal ma jiġrilux ħsara bl-ilma. Madankollu, diversi statwi li uħut għandhom iktar minn 100 sena se jkunu qed jitħallew għall-aħħar minuta biex jiedu postom. Fil-Mosta tkellimna ma' Kit Kassar illi tagħna s-sibijiet tiegħu dwar din is-sitwazzjoni diffiċli. U wieħed joqgħod attent. Qegħdin nimxu wkoll ma' previżjonijiet li qegħdin joffrulna bosta rapporti tat-temp u jidher illi se nkunu qegħdin narmaw propju lejn l-aħħar. Fejn is-soltu jkollna lejlet il-festa jkun ikollna kollox armat, din id-darba ħankunu qegħdin narmaw kważi kollox dakinhar ta' lejlet il-festa. Biex bekk f'nar il-festa nhar il-15 ta' Awwissu u spjegalna kif il-ħalba xita li laqtet numru ta' lokalitajiet l-erba wara nofsinhar spiċċat affettwat in-nar tal-ajru tal-art li kienu ppjanati li jinħarqu dakinhar fil-għaxija stess, tant li ma setawx jagħtu l-ispettaklu. U biex tkun evitata sitwazzjoni simili, membri tas-Soċjetà Santa Marija tal-Imqabba qed jippreparaw mill-aħjar li jistgħu. Bdilna naqxej il-pjan fil-li konna ħanarmaw irdieden u nibdew mafqu mill-ewwel, issa qed narmaw il-frames ħadid biss biex nibżaw għan-nar, ħallejnih kollu l-post tan-nar tista' tgħid. Wara nimxu ħin speċi ta' ġurnata b'ġurnata sija b'sija tista' tgħid. Skont il-maltemp nimxu, ġifieri skont l-aġġornamenti nimxu minn hemmhekk. L-istatwi kollha flimkien mal-pavaljuni fl-Imqabba u anke fil-Qrendi għadhom ma ntremawx għalissa kif qassijat li ġejjin mistennija mal-tempat oħra. Fil-Qrendi tkellimna mad-dilettanti tan-nar ta' Santa Marija li xorta baqgħu għaddejjin bil-preparamenti fl-għeliq minn fejn jinħaraq ix-xogħol pirotekniku. Trid tuħossib li inti taħdem ma tissugrax, ma tgħidx pereżempju ma tafdax biex niftehmu. Taħdem ma li tlesti dik li tkun qed tagħmel tat-tim mill-ewwel ħallek għall-aħħar sitt jitla dak il-maltemp f'daqqa tkun salf u mhux mbagħad ikollok tagħti kollox f'daqqa u jinqalaq il-panik. Fil-15 ta' Awwissu huma 7 rħula u 3 knejjes madwar Malta u Għawdex li jiċċelebraw il-festa ta' Santa Marija. Dan apparti festi oħra li jsiru fġieħ l-Assunta il-ħadd ta' wara.